Kollox qed jindika li l-aħħar weekend ta' qabel il-miliet se jkun iddominat mill-maltemp fejn f'ċertu ġranet il-ħalbiet tax-xita se jkunu saħansitra bir-rat. Skont it-tbassir tat-temp maħruġ mill-Uffiċċju Meteoroloġiku fih dan l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, minn nhar il-ġimgħa li ġej il-Gżejjer Maltin se jkunu maħkuma mill-ħalbiet tax-xita. Imbagħad nhar il-Ħadd li ġej il-ħalbiet tax-xita mistennija li jkunu bir-rat u s-sajjetti. Għalkemm se nesperjenzaw il-maltemp, it-temperatura se tibqa' pjuttost stabbli, hekk kif fl-ogħla temperatura se tkun 18 grad, iżda mbagħad matul il-lejl it-temperatura se tinżel għal 10 gradi. Din żgur se tkun aħbar tajba għal dawk li jħobbu jqattaw il-ġranet ta' qabel il-miliet fil-ġabra b'xarba sħuna f'idejhom, jaraw it-televiżjoni jew xi film marbut ma' dan iż-żmien ta' festi. Apparti minn hekk lejn tmiem il-ġimgħa r-riħ mistenni jkun ftit qawwi hekk kif se jlaħħaq forza 5 u mistenni li jinżel għal forza 3 fil-bidu tal-ġimgħa li ġejja. Imbagħad il-ġimgħa d-dieħla t-temp mistenni li jiftaħ xi ftit, hekk kif skont it-tbassir tat-temp jumejn qabel il-miliet it-temp se jkun xemxi u allura għal dawk li għadhom ma xtrawx ir-rigali tal-miliet it-temp se jippermetti aktar biex isir l-aħħar ġiri għar-rigali, speċjalment dawk li kull sena iħallu għall-aħħar. Intant għalkemm se jkollna jiem ta' maltemp ċertu ġranet sorta se joffru l-possibilità lil familji jgawdu l-bosta attivitajiet li qed ikunu organizzati madwar Malta u Għawdex u li żgur jikkontribwixxu għall-atmosfera mill-isbaħ fi żmien il-miliet.